Alfred Zammit, is-Sindku Laburista ġdid tal-Belt Valletta, diġà għandu l-maltemp risaq. Dan hekk kif jidher li l-preżentatur tal-Midja Laburista se jkun fiċ-ċentru ta' intriċċi u manuvri bejn kunsillieri Laburisti fil-Belt li xejn ma jaraw għajn majn. Sorsi fih dan il-Partit Laburista għallunna li fuq quddiem tal-ġliedem ir-rivalità bejn l-istess Alfred Zammit u l-Viċi Sindku Laburista Rejat Soppardi li tul il-kampanja elettorali der ċar li wieħed ma jridx li jaħdem mal-ieħor. Lanqas jispiċċa t-terminu tiegħu intqal dan dwar Alfred Zammit minn persuni attivi fil-Partit Laburista li ma kliem ġie rrappurtat illum fil-Gazzetta Il-Mument. L-istess persuni qed isostnu wkoll li l-Kunsill tal-Belt mhux se jkollu iżjed saħħa għaliex fuq se jkun hemm il-fondazzjoni mmexxija minn Jason Mikallef u li ħadet post il-Valletta 18. Jason Mikallef huwa wkoll il-Chairman ta' Super One. Bil-Gazzetta Il-Mument tajt illi kulħadd jaf li bejnu u bejn Alfred Zammit teżisti rivalità kbira. Sorsi fis Super One jgħidu li Mikallef għamillu ħajtun fern fl-istazzjon tal-Partit Laburista. Issa li sar Alfred Zammit Sindku mistennija trikki-trakki kbar bejniethom fejn wieħed se jipprova jagħti gambetta lil-ieħor. Fil-fatt, fost tal-ħwienet fil-Belt il-kelma diġà qed tiġri biex jinjuraw lis-Sindku u jmorru Jason Mikallef għal dak kollu li għandhom bżonn. Iżda waqt li Alfred Zammit se jsiba diffiċli li jlaħħaq ma' Jason Mikallef, min-naħa l-oħra il-Viċi Sindku Rejat Soppardi għandu l-appoġġ ta' Mikallef u mistenni jkun il-widna tiegħu fil-Kunsill.